Inqas minn ġimgħa wara li waqa l-gvern immexxi minnu f'intervista fuq Radio 101, Lawrence Gonzi qal li huwa kburi b'dak li għamel il-gvern tiegħu. Bħala partit, kburi bil-politika tiegħu, jitkellem bir-riżultati f'idejh. Minkejja li wara l-vot ta' sfiduċja ta' nhar it-tnejn, Gonzi kellu jsejjaħ elezzjoni ġenerali, għal darba oħra reġa' ddikjara li mhux se taqa' d-dinja għax m'għaddix il-budget. Mela isimgħu, m'għaddix il-budget, mhux se taqa' d-dinja. Minkejja li din il-ġimgħa waqa' l-gvern tiegħu, Gonzi saħaq li meta fl-aħħar sigħat kien fi Brussel, kien b'rasu mgħollija l-fuq. Il-bieraħ kont Brussels, rasi mgħollija l-fuq. Fuq Radio 101 Gonzi ddefenda lil Simon Busuttil minkejja li l-ġimgħa flaxija beza jiffacja lil Franco Debono f'Dibattitu fuq il-PBS. Jiena kburi li għandi viċi kap jismu Simon Busuttil. Matul il-programm numru ta' partitari nazzjonalisti fl-interventi tagħhom faħru lil Prim Ministru fejn sejħulu fost oħrajn Bravo u Salvatur ta' Malta. Hello, insellim lek. Hello, bonġu Prim Ministru. Bonġu, bonġu, sinjura, bonġu. Kamin bravo, dik waħda. Sellem li l-onorevli Prim Ministru ta' Malta. Sellem li. U Prim Ministru għatja, pataħa najdlek. Ejli dek najdlek. Is-Salvatur ta' Malta.